Huma 283 il-każi ġodda ta' COVID-19 f'pajjiżna li ġew irreġistrati bejn il-ħamis u l-ġimgħa, numri li jikkonfermaw li l-aħħar 7 ijiem kienu rekord minn kemm ilha li faqqet il-pandemija. Din iċ-ċifra ttella għal 23,871 in-numru totali ta' persuni li ħadu l-virus f'Malta fl-aħħar 12-il xahar. Il-Ministeru għas-Saħħa konferma wkoll li fl-aħħar 24 siegħa tilfu ħajjithom 3 persuni kawża tal-COVID-19 waqt li kienu rikoverati fl-isptar Mater Dei. Dawn huma żewġ irġiel ta' 47 u 69 sena kif ukoll mara ta' 76 sena. Dan ifisser illi t-total ta' vittmi f'pajjiżna s'issa huwa dak ta' 328, bekk il-każi attivi komplew jiżdiedu għall ammont rekord ta' 3252. Fl-aħħar ġimgħa pajjiżna ra ammont rekord ta' 1889 każ ġdid ta' COVID-19, 150 persuna rikoverati fl-isptarijiet lokali kawża tal-virus, inkluż 19 fl-ITU tal-Isptar Mater Dei u 4 persuni oħra fit-taqsima tal-kura intensiva fl-Isptar Ġenerali ta' Għawdeċ. In-numri huma wkoll konferma tat-tielet mewġa tal-pandemija f'pajjiżna fejn preżentament hawn madwar 7500 persuna taħt kwarantina. Waqt konferenza tal-aħbarijiet, is-Superintendent tas-Saħħa Pubblika Charmaine Gauci spjegat illi s'issa ġew ikkonfermati 61 każ tal-varjant tar-Renju Unit bir-rata qed tiżdied jum wara l-ieħor. Il-kumulattiv qiegħed jiżdied u hawnhekk issa qegħdin naraw x'inhi s-sitwazzjoni fil-wave li għandna bħalissa għaddejja fejn qegħdin naraw li l-każijiet qegħdin jiżdiedu mill-informazzjoni li qegħdin naraw, mill-informazzjoni li qegħdin naraw ta' kif qed timxi l-firxa joħroġ ċar li r-rata hija iktar minn dik ta' 8%. Il-Professur Gauci saħqet li l-miżura introdotta li ma tħallix persuni f'dar li ġejjin minn aktar minn 4 households differenti hija responsabilità tal-individwi. Naqra diffiċli inti tikkontrolla fid-djar tal-persuni. L-ewwel nett hija diffiċli ħafna li inti jkollok persuni li ħajmorru jqogħdu jħabbtu l-bibien allura hawnhekk qegħdin inkunu reliable fuq aspett importanti ħafna. Ir-responsabilità tal-persuni li qegħdin jgħixu fid-djar, idealment aħna qed nirrakkomandaw li ma jsirux din il-fażi tal-pandemija, però ġieli ġraw u allura kellna nagħmlu wkoll limitazzjoni. U wara dak li smajna il-ħamis kienu bosta dawk li baqgħu perplessi kif ingħalqu biss ir-ristoranti. Madankollu l-Professur Gauci spjegat li dan seħħ għaliex meta grupp ta' persuni jkunu qed jieklu f'ristorant ma jistgħux joqogħdu l-bogħod minn xulxin. When you're eating out, you cannot take measures like staying far away from each other or using a mask. So there we were seeing situation if you have a positive person, it's going to have an impact on the rest of the people. Dan fil-waqt li s-Superintendent spjegat li l-każi fl-iskejjel komplew jiżdiedu. Bħalma għandna rifless fil-komunità in-numru ta' każijiet qegħdin jiżdiedu, anke wkoll dawk in-nies li jaħdmu fl-istaff fl-iskejjel u kif ukoll it-tfal li huma qegħdin ukoll parti mill-komunità ma qegħdin ikunu wkoll fl-iskejjel ukoll żdiedu l-ammont proporzjon tal-persuni. Il-Professur Gauci ħabbret illi mill-ġimgħa kienu ser jibdew jitqasmu l-istediniet lil persuni li għandhom il-fuq minn 60 sena sabiex jieħdu l-vaċċin tal-AstraZeneca, fisret ukoll kif l-età medja tal-imwiet qed tonqos. Li qegħdin naraw li jkollok etajiet li jkunu iżgħar li jkunu qegħdin imutu huwa rifless li inti għandek numru ammont iktar fil-komunità li jkunu qegħdin jiġu affettwati li huma ta' etajiet iżgħar li jkun rifless dirett ukoll fl-ammonti ta' nies li jkunu qegħdin jidħlu isptar ta' dawn l-etajiet u anke l-imwiet li jkunu konsegwenzi ta' dan kollu. Il-Professur Gauci ma wiġbitx kemm tfadal anzjani ta' aktar minn 80 sena illi jonqoshom jieħdu l-vaċċin s'issa huma 31,000 il-persuni li nataw iż-żewġ dożi tal-vaċċin. Intant anke l-qrati qed jieħdu pass lura fl-isfond tas-sitwazzjoni tal-pandemija bil-Prim Imħallef joħroġ direttivi lil ġudikanti kollha sabiex kawżi u proċeduri mhux urġenti jiġu differiti għal wara 11 ta' April.